Għaddejjin ġmielhom ix-xogħlijiet li qegħdin isiru fix-shooting range f'ta' Kandja li ma post ser jospita għall-ewwel darba t-tazza tad-dinja tal-isparar illi ser issir f'Ġunju li ġej u li għaliha ser jattendu 300 tiratur bil-familji tagħhom illi b'kollox ser jaslu f'Malta kontinġent ta' 700 ruħ. Dawn ix-xogħlijiet ser isarfu f'weda elettorali oħra mwettqa minn dan il-gvern, illi trasforma 26 tomna ta' art li kienet tintuża sabiex intremew il-karozzi fiha, biex illum din iż-żona qed tinbidel f'kumpless sportiv fejn ser jiġi prattikat l-isport tal-isparar u fl-istess waqt jospitaw kompetizzjonijiet ta' fama dinjija. Waqt żjara fuq il-land tax-xogħol, is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima qal li x-xogħlijiet jinvolvu wkoll toroq mal-madwar, servizzi marbuta ma' dawlu ilma, xogħol marbut ma' xibka li tilqa' ċomp li hija twila 360 metru u għolja 15 metru u livellar tal-art skont l-standards neċessarji li titlob shooting range ta' kwalità. Il-perit tal-proġett Claude Malija qal li l-proġett ħares l-ambjent tal-madwar tant li l-ilma jiġi konservat barriera li qed tintuża bħala ġibjun. Ix-xogħlijiet qed isarfu ftama għal dawk it-tiraturi kif ukoll dilettanti kollha tal-isparar illi ilhom is-snin jittamaw li jaraw kumpless ta' din ix-xorta f'Malta. Dan hekk kif fil-passat taħt gvern nazzjonalista pajjiżna kellu jirrifjuta l-istedina sabiex jospita t-tazza tad-dinja tal-isparar darbtej minħabba nuqqas ta' faċilitajiet. Mawa News, it-tiratur Malti ta' fama dinija William Ketkuti esprima s-sodisfazzjoni li sa fl-aħħar il-ħolma ta' ħafna tiraturi kif ukoll dilettanti qed issir realtà. Ma stennejt li ħansib dan ir-range ħanejdu jiena rajtu issa ġifieri saru tista' tgħid għalija mirakli f'xhur tiġi ssib din il-kobor ta' proġett u kollox xogħol tajjeb ħafna. Naħseb ħolma ta' kull tiratur li kellu ġo pajjiżi u kellu dan ir-range. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima semma kif dan għadu biss l-ewwel fażi ta' dan il-proġett illi sar b'investiment ta' 10 miljun euro. Dan hekk kif eventwalment ser ikun hawn 3 ranges illi ser jintużaw ukoll għal compact shooting.